Fl-okkażjoni tal-Festa Nazzjonali tal-Vitorja tas-sena 2018 aħna l-Isqfijiet ta' Malta jiena Monsignor Grek u Monsignor Joseph Galjakurmi qegħdin inħabbru lil poplu Malti u Għawċi li jemmen u li huwa Nisrani Ittra Pastorali dwar il-housing. Semmejnija nibnu djarna fuq il-blat. Il-blata li nsemmu fit-tmiem ta' din l-Ittra Pastorali hija l-kelma ta' Ġesu u l-eżempju tiegħu li ġie biex jaqdi u mhux biex ikun moqdi. Din l-Ittra Pastorali tikkonsisti f'5 appelli wara li nfakru it-tagħlim tal-Papa Franġisku. Fi kliem sempliċi it-tagħlim tal-Papa Franġisku dwar il-housing jinsisti li id-dar għall-bniedem hija parti essenzjali mill-esperjenza ta' dinjità tiegħu, ta' tiħtama u ta' tieħu wkoll stabilità fil-futur. Il-5 appelli li aħna nagħmlu f'din l-Ittra Pastorali huma lis-soċjetà Maltija, lil politiċi, lil sidien u l-iżviluppaturi, lill-inkwilini u lill-komunità ekklesjali. Lis-soċjetà Maltija aħna l-Isqfijiet nitolbuha biex naħdmu flimkien bis-sitwazzjonijiet ta' emerġenza fil-housing, insibu soluzzjoni li ġejja mis-soċjetà ċivili li ma tixtieq tħalli lil ħadd li ħossu esklus jew marġinat. L-appelli l-politiċi huwa li jaħdmu flimkien, juru ir-rieda tagħhom li jaħdmu għal ġid komuni biex huma li għandhom dan ir-rwol importanti fil-pajjiż ikunu jistgħu joffru mhux biss qafas ta' regolamentazzjoni imma anke liġijiet tajbin li jgħinu l-sitwazzjonijiet li qed joħolqu faqar ġdid f'pajjiżna. L-appell lil min għandu l-proprjetà u lill-iżviluppaturi huma li iħadnu l-kuxjenza soċjali li hija l-qofol tal-messaġġ tal-Evanġelju u meta jaħsbu fir-regoli tal-profitt jaħsbu wkoll fil-prinċipji ta' solidarjetà, ta' responsabilità, jaħsbu wkoll fil-ġudizzju li għad iridu jagħtu lil mulej li se jgħidilhom jekk ikun il-każ u nawguraw li le, jiena kont qed nagħtik kera ġusta imma inti qarriba ta' qalbek keċċejtni il-barra fit-triq. Nagħmlu appell ukoll lill-inkwilini u nistiednu l-inkwilini biex jgħixu ta' inkwilini b'sens ta' responsabilità, jieħdu ħsieb il-proprjetà, iħallsu il-kontijiet u anke jekk ikollhom jitilqu ma jagħmlux atti li ikissru l-proprjetà b'vendikazzjoni. Huwa importanti wkoll li min japplika għall-assistenza soċjali jagħmel dan fil-verità mingħajr għerq għaliex inkella jekk iqarraq ikun qed jisraq il-ġid komuni. L-appell il-komunità ekklesjali li aħna bħala Nsara nagħtu l-eżempju ta' solidarjetà. Infakru aħna l-Isqfijiet f'tant inizjattivi tal-parroċċi u tal-ordnijiet reliġjużi li qed jippruvaw joffru l-proprjetà tagħhom għax-shelters ta' bil-lejl għal hostels tal-istudenti għan-nies fil-bżonn u nfakru wkoll diġà esperjenzi sbieħ li qegħdin nagħmlu aħna bħala Knisja f'Malta u Għawdex. Il-konklużjoni tal-Ittra Pastorali tagħna hija li nitolbu l-interċessjoni ta' Sittna Marija biex tieqaf magħna f'din l-isfida kbira li għandu l-pajjiż fil-kuxjenza soċjali tiegħu u l-istedina biex nibnu id-djar tagħna fuq il-kelma soda ta' Ġesu u fuq l-eżempju ħaj tiegħu.